L-lum sanlaqakom ma' personalità partikolari li għandha r-rakkont tagħha. Żgur ħajkun ta' interess lilkom illi forsi kultant li tkun miż-żewġa, il-familja, is-safar, taħlita minn kollox. Nixtieq illi magħna nilqa' lil Louisa Galea, Protocol Manager tal-Federazzjoni Internazzjonali tal-Ġudo u Segretarja tal-Federazzjoni tal-Ġudo f'Malta. Lodwa tajba, grazzi tal-li il-għajt l-istedina, tep il-li najdu il-li il-raġil tijak kimman għal-bira. Dr. Matthew, għadjuż, u badna nitkelmu u xin rajt din il-differenza bejn il-xol tijaw u il-xol tijak it-nejn. Issi fru ħafna diversi pajizi. Safar u nistaw najdu jgħala ħagġa komuni, u fiċienza, jgħal l-sport. L-unika ħagġa li għanna komuni it-nejn passjoni kbira. Dik hija xi ħaġa li bdejna nitkellmu jiena mhux li nifhem kollox fil-fiżika u l-affarijiet li jagħmlu, biss it-tnejn nifhmu li passjoni ta' xulxin allura hemm dik id-dedikazzjoni. Eżatt, minn hawn ftit ieħor ħanibdew naraw xi ritratti li jogħġbok tibatilna. U xtaqt illi nieħdok lura fid-disajnijiet fejn hawnhekk semmejt li l-papa tiegħek hemm Envik Galea li huwa sinonimu mal-sport tal-ġudo f'Malta. Kif dejt titrawem? Jifri tiftakar il-papa, kont kummijaw? Mela, jien il-ġudo dejjem kien fajti. Mindu kont tarbija dejjem niftakar nimur il-klab tal-ġudo, biss għal-ximot kont tlajt fuq tapit meta kont zaħira u għal-ximot dejjem anki raġunijiet kont indoq il-pjano u dejjem kien jinsertaw bximot jisu d-destin zamni naqra l-bot minnu. Ta' 15 sena kelli avveniment, mort għal dan l-avveniment u bada interessani. Emmek u bat kont il-tqajt ma' Alexis li eżat il-papa li lu presidenti ta' 30 sena. F'dan il-ritratt konna tnej li aħna l-Olympic Games, dawn kienu it-tieni Olympic Games li għamilna flimkien. L-ewwel wieħed kienu fit-2012 meta jiena tlajt volontira di kienet dejjem ħolma ta' ħajti li nitla' volontira tal-Olympic Games. Fl-aħħar irnexxi li nsib il-ħin u nitla Londra, kienet esperjenza fenomenali. Mbagħad fit-2016 Rio, hemmhekk kont qed naħdem diġà mal-Federazzjoni Internazzjonali. Dawn kienu dik il-ġurnata li Fabio Basile rebaħ il-gold tal-Italjan u morna Casa Italia li kienet ħolma post tal-ħolm. Emmek kont il-tqajt ma' Antonio Rossi u Juri Keki li kont il-tqajt ma' Malta u zammejna il-kuntat. Fid-dinja sportiva, hemm il-kunċett tal-familja. Fir inti tiltaqa' ma' xi ħadd, issa dan rebaħ 4 medalji olimpiċi jew le, normalment meta inti tagħmel ħbiberija hija hemm għal dejjem. Ekku. Ħankomplu nitkellmu dwar meta inti wkoll kont taħdem mal-papa tiegħek anke segretarja, ħanidħlu ftit imbagħad meta ġejt offruta bil-marketing u TVRI, għanibdew pass-pass. Mela, kifet li bdejt taħdem fil-Federazzjoni Maltija, volontarjat, kont qed ma' Alexis l-lum il-ġurnata t-teżoriera, bqajna naħdmu bdejna naħdmu fl-events, kont judge fil-ġem tal-tapit, u bqajna involuti. U jiena kien darba minnhom ħadni l-European Championships, papa miegħu fil-2003, għatlu patlu l-ħolma tiegħi, għatlu jekk toħodni kull sena l-Europeans u ġibli accreditation card, kienet il-fulkru ta' ħajti, hemmhekk qed niltaqa' ma' kampjoni Ewropej li għal-Malta mhix li tiltaqa' magħhom kif dur il-kantuni ra tiltaqa' ma' champion Ewropej jew champion Olimpiku. U is-sena ta' wara kont qiegħda Spanja champion il-papa qal li isma' l-President offrili saqsin irriċ nidħol fit-tim tiegħu bħala segretarju. Jien dak kont qed nagħmel l-aħħar sena tal-università rid niktab it-teżi. Għatlu pa, let's go for it. U bdejnija. Ġifiri, meta jinġi li nisma ġenituri li l-sport ma jistax, inti ma tistax tagħmel karriera, jekk inti qiegħda involuta fl-sport, jew qed tistudja, jekk inti vera trid taqgħod kollox li taqgħod. Kif sebaħ il-karattru tiegħek ma' dak tal-papa? Wieħed simili ħafna. Infatti ġieli meta ma naqblux fuq xi ħaġa ħajkun hemm spark, simili ħafna. Ġifieri tnejli aħna jinħriġ bħalu fil-ġudo il-nies, il-passjoni, il-vjaġġar u dejjem nixtieq niltaqa' man-nies jiena, dejjem għandi dik il-laċċ biex niltaqa' man-nies. B'2004 bdejt naħdem ma' missieri, għamilt 8 snin fis-sekretarjat, sa' sekretarjat,
Mhix xi ħaġa faċli għax għandek il-komunikazzjoni ma' 50 federazzjoni tal-Unjoni Ewropea, bażikament ngħidu l-UEFA tal-ġudo. Ġifieri kont naħdem full-time l-estate degree kollox bqajt għaddejja miegħu. Fit-2012 ġraw xi affarijiet ċaqliq politiku u ġejt offri president offri li l-immur fil-marketing. Biss dik ma kienitx il-tiegħi ora kont qed nuħossib TV rights kienet ħaġa ġdida. X'inti mod rajt television mort intervista ma' meta tagħmel xogħol li mhux għall-qalbek inti? Kienet stramba. U ara vera meta jgħidu d-destin jieħdu dejjem b'xi mod wara li volontarjajt fit-2012 kont wett li Slovenja kienu ħadu l-bid tal-kampjonati mondjali tal-juniors u l-segretarju għatlu jien nitlanienek. U tlaqajt volontarja, Slovenja, nejnom, kont qed nagħmel jiet nagħmel illum il-ġurnata dak it-tournament bħala volontarja. U il-President kien jafni għax kont naħdem miegħu qabel fl-Ewropa, issa in the meantime kien immuvja għall-International, u għalli l-unika kliem kienu, Louisa, in or out? Id-deċidi. Waqaft, l-għana fussi kolli paga, l-għana fse namel, għatlu Mr. Wieser in. U bist fija. U bist fl-iktar ħolma impossibli ta' ħajti l-lum saret realtà. Dan komplu naraw aktar ritratti għax inti għatinna. Mela, dan kien fil-2006 da kien fatti, ovvjament għanna l-Putin, u l-bosti għajlu mil-ġurnata l-Marius Wieser, me kien għati għamlu memorandum of understanding għax Putin ma nafxem għaw nisjaf huwa involuzzew fil-ġudo, fatti jitrenja kamil darba mal-team nazjonali russu, u huwa president onorario tal-Europa. Mek kalm l-inqas kliem, jgħu. Imbeta l-tqajt miegħu fuq okkazjoni oħra wkoll. Very nice, ġifier meta kont qed nispjegalu l-protokoll ta' kif jgħaj jippreżenta l-medalji. Qab il-kalma, ovvjament għandek entourage kbir kull darba li jiċċaqlaq u għandek ma' 50-60 persuna tkun taħfin u ma jista' jaħrab lek. Ma ġifieri għandek entourage interessanti. Meta jkunu jiltaqgħu miegħek għaliex qed nitkellmu fil-kamp sportiv li ġieli aktar tiltaqgħu ma' rġiel milli ma' nisa. U anke ħajsaqsuk minn fejn inti għaliex inti trid tintroduċi lilek innifsek. X'kienu jgħidu lek? Mela, jien l-ewwel ħaġa kburija ħafna li minn Malta. Ħafna drabi ngħidilhom Malta jibqgħu ħarsu lejja. Dejjem nispjegalhom, ġibba tibda titħol konfużjoni mal-Italja u dejjem nerġa' nispjegalhom li Malta qegħdin bl-aħta żgħira aktar l-isfel. Li jiena mara mhux li telfitni. Forsi pajis jotnejn fil-karriera tiegħi ġifieri sanni mhux ħażin snin, illi kelli naħdem naqra iktar biex ninforza li pereżempju darba minnhom pajjiż kelli naqra problemi biex nikkoordina l-grupp ta' drivers u l-coordinator, qed l-isma', qed l hekk jiena ħa nibqa' jekk ma jogħġbokx taħdem miegħi b'xi mod iridu nsibu soluzzjoni. Jiġifieri nies ukoll ġieli jaqtaw qalbhom jien naf jgħidu għax in-nisa tbagħti. Iktar il-karattru, ġifieri jekk inti determinata li jinti ħatasal minn punt A għal punt B u dak huwa xogħolok taf x'inti tagħmel u inti professjonali f'xogħolok, kollox se jirnexxilek tagħmel. Biex tikkoordni pereżempju għad li matul is-sena inżur madwar 15 il-pajjiż. Eżatt, dak mill-inqas dak huma eżatt, għandek postijiet minn bħal Abu Dhabi, għandek il-Ġappun, il-Messiku, ma' pajjiżi Ewropej bħal Franza, l-Ġermanja, u dawn kollox għandu dejjem għandek il-xi ħaġa li faċli jgħidu li meta tmur il-Ġappun. Ġappun, kollox perfett. Ma' mbagħad għandek il-xogħli li jien qed naħdem fil-loġistika x'jien qed nikkoordina trasport tal-atleti. Inti numri. L-ikel tal-atleti, għandi kollox tal-VIPs, għandi l-karozzi tal-VIPs ġili kolli 60 karozza taħt id-dejja. VIPs il-tajt maħom inti. VIPs hemm interessanti. Għax l-aħħar wieħed kien Adrian Brody. Ġili jgħidu li ma kif tiltaqa' magħhom. Il-President tagħna eżatt, hawnhekk kont qed nispjegalu kif ħajat il-medalji li l-ewwel irid imur għand il-bronz u mbagħad għand is-silver. Ġi għalhekk hemm il-protokoll imbagħad. Eżatt, jiena ovvjament qabel ma jagħtu medalja, pereżempju meta nies jaraw il-preżentazzjoni tal-medalja, dak ikun hemm xogħol ta' kwarta 20 minuta preparazzjoni minn qabel li inti tispjega fejn irid imur, fejn irid jieqaf, li ma dott mal-art irid jieqaf, malli ma kelma jrid jitla. Kollox programmatiku. Eżatt. Bekk kelli nies bħal Albano pereżempju, dak kien hawnhekk Abu Dhabi kien għadu kif lesta il-ċerimonja tal-medalji. Kelli nies interessanti oħra bħal pereżempju l-astronauta Pesque.
Da kien meta tajt miaw, dan palissa naraw l-Antonio. Antonio ma mbaxxatur tal-ġuda l-lum il-ġurnata. Issu huwa t-tifel ta' Fidel Castro. Huwa persuna affaxxinanti. Dal-waqt sa fejna fiha toħroġ intervista fuqu Malta xi l-isport iħobbu ħafna u jaħdem ħafna l-isport. Mara tiegħu Patrizja, dan huwa l-astronauta. Ta' emma l-astronauta. Personalitajiet kont iltqajt kantanti attur, ma astronauta hija xi ħaġa. Tipo dan qed jagħmel xi ħaġa li vera ftit nies għamlu fid-dinja. Meta qed nitkellem miegħu, kien ħaw kien jagħmel il-ġuda qabel u ħadd ċinturin. Ma jew ikunu rilassati. Hemm minnhom ikollhom ikunu. L-ewwel approach tiegħek għad tistudja l-karattru. Eżatt, pereżempju, iktar ma jkunu famużi iktar ikollhom pressure normalment. Tkellem dirett mal-VIP hawn kellha ħajkollu nies miegħu li jgħidulek it-tuk. Prim Ministru ta' pajjiż normalment jekk ma jkunx jitkellem bl-Ingliż ngħaditru l-protokoll tagħhom. Dejjem nipprova li waqt li mexja ngħaddi ġi tliet kelmiet biex nara li fehm għax mhix dejjem nafdhom il-protokoll tan-nies. Biss normalment qed ngħidlek jien għandi karta bir-ritratti fejn iridu jifqu, ngħaddiha lill-protokoll tagħhom. Mat waqt li mixjin nipprova nżerżaq dawk iż-żewġ kelmiet. Xi farsa lemmu l-hawn għax xi darba kelli. Mill-vors hekk isir dażek. Fares jiġru l-ħin kollu, imma pereżempju waqt iċ-ċerimonja tal-medalji darba minnhom kelli VIP iddeċida li jitla' fuq il-podium ħdejn l-atleti u daw insertaw it-tfajli tal 48 kilo li kienu żgħar. Daw l-atleti baqgħu ħarsu leħ pa speċi ġej ta' mill-ħdejna bentana jinżel. Ġifieri ikollok. Kemm titgħod attenta li ma jsiru żbalji jew. Jien normalment inkun eżatt wara l-kamera waqt li qed jagħtu l-medalji biex nipprova ġili nibda naqbel. Ikollu l-fotograf ħdejja tibda tgħid li Louisa xi darba li ma sibtux hemm postu pereżempju na. Sorry? Għad tkellem xi ħadd li naf ma kienx postu jew you make sure li. Kemm darba jaqsmuli waqt li nnu jew inkella jien naf ma joħorġux fil-ħin. U da jkollna official dinners u inti jekk qed titkellem 60-80 VIP, jew bħalma kelli fil-kampjonati mondjali 150 VIP, tliet presidenti tar-Repubblika inti qed tkun taħdem bħal arloġġ. Kollox f'ħinu. Però atleti jekk qed nitkellmu jien naf minn mit atleta, tara li l-basis qed jaħdmu fil-ħin ukoll għax illum il-ġurnata għandi l-unur li ngħid li rajt Champions Olimpiċi jikbru. Ġifieri pereżempju dak Fabio Basile li rejna ritratti l-ewwel tiegħu, dak niftakru għadu tifel. U beda jikber, dak in-nar qabel ma lap il-finals niftakar ġi Louisa, għalli minn fejn nista' nġib kafe sew jiena, għalli għandi bżonn kafe biex nirbaħ. Twejjem jgħin. Zerżaqtlu dħalt fil-VIP jiena li kelli kafe tajjeb. Inti li kollhom bżonn. Mal-atleti jista' jkun li jaġġej minn pajjiż żgħar, jista' jkun għax il-karattru tiegħi. Il-VIPs kollek x'ħadd li vera ħallilek impatt fis-sens mbagħad forsi konverżazzjoni u. Tant iltqajt ma' nies li kulħadd titik xi ħaġa interessanti. Pereżempju dis-sena naħseb nista' ngħid waħda mill-highlights li kelli. Jiena close ħafna mal-atleti tal-Iżrael. Konna Abu Dhabi, daw ġew jilagħbu ġewwa Abu Dhabi, ġifieri din diġà xi ħaġa kbira. L-Iżrael daħlu ġewwa Abu Dhabi. U meta rebaħ l-atleta tal-Iżrael kien ħajaddili minnaħa l-ħażina, jien tlaqt niġri biex nwafqu biex jgħaddi dar-ritratt daħadtu jien bil-mobile u ġera fit-Times tal-Iżrael ġera ħafna posti għax kien kwajt storiku. Peter kien ħajaddili minn post ħażin, jien tlaqt niġri biex ngħidu lej għaddi hemmhekk għax ħadd hemm il-kamera. Dak tax-xelluk huwa l-President tal-Federazzjoni. Xin indur nara dal-President ġej. Għatlu, Mr. President, għatlu x'għandek bżonn? Għal ritimul nikkongratula lill-atleta tal-Iżrael. Kif l-importanza b'Abu Dhabi dan it-tip ta' sport? Abu Dhabi huwa pajjiż interessanti għax huwa iktar turizmu biss qed qegħdin jikber il-ġifieri qed ikollna udjenza bħalissa fir-ritratt mhix li jidher ħafna x kien lejl aħħar tat-turnament hawnhekk, ġifieri n-nies kienu ġab dew jitilqu. Biss meta rajt dak il-mument illi Abu Dhabi u l-Iżrael li daw is-soltu ma jistgħux jidhru l-bandiera Iżrael ma tistax tidher pajjiż u rajthom flimkien, dak huwa tibda tgħid ma l-isport huwa iktar mill-politika, l-isport jasal kull imkien. Imbagħad meta jiena anki parti mill-awguri tas-sena l-ġdida tirċievi jien naf messaġġ mingħand kampjon olimpiku li rebaħ il-mondjali tliet darbiet ukoll.
Tip għankontek maħom Louisa, matul is-snin, tip għankontek. Għafna għankontek ta' minnum, infatti jgħidu li il-mama tal-atleti. Sektik ta' ktif indi, dawk in-nies li ltajt maħom, personalitajiet li ltajt maħom. Meta tara l-atleti jikbru, per eżempju, mbagħad isiru personalitajiet, isiru involuti fil-gvern tal-pajjiż tagħhom. Tarhom jirbħu l-Logħob Olimpiku. Niftaħ per eżempju l-Odet ġufrida meta rebħet il-Silver li di tidejjem tiġi tgħidli Louisa tieni ħag please qed tiġi għal tannieqa. Mbagħad qegħdin il-każetta għalija hemm Antonio Rossi u Juri Keke li huma atleti għadhom illum il-ġurnata famużi, li Odet bdiet titrieq xi mrathom, sejra Odet, inti l-istilla tal-ġurnata llum mhux huma. U bdiet tħares lihom, imbagħad huma ġew ukoll għanquha. Għal inti meta tara il-realtajiet, għarajt, tara l-atleta, tara ħrebaħ fuq il-television, imminti tara, per eżempju, meta sir taf, kelli l-unur ħafna drabi nsir naf lil-ħutom, il-ġenituri tagħhom. Allura meta darba issa kont Marrakesh, poġġejt dejhom wieħed mill-atleti. Dejja ħajja, ndiet ngħidha għalik, tagħha vera. Sfortunata mija. Allura sa dis-sena fejn sejra? Għandi l-ewwel wieħed Tunes ġimgħata oħra. Ok. Mbagħad ikolli Pariġi dik tkun għad Mibsa xi kolli 60-80 VIP hemmhekk. Mbagħad ngħaddu għal Ġermanja, mbagħad pereżempju l-Ġorġa, l-Ġorġa jiena saret it-tieni dar tiegħi. Immur hemmhekk nidħol fil-Ministeru tal-Isport. Għajdlu ara waslet il-Maltija. Hawn il-Maltija naħseb jgħidule. Louisa kontra qalbi jgħaddi l-ħin għax jagħmlu l-sinjal vera ħadd pjaċin intervistak. Biex tab xi għandek dan il-ġob, għandek personalità intelligenti, għandek il-pakket kollu għandek. Grazie, kien l-nur li ġejt fil-program tijak. Għad pjaċir ħafna jisni li nafek minn dejjem tal-ejjem. Li ħad pjaċir u koll li tajna l-opportunità li naddi li l-sport tista tasal. Ġifieri ma nibżawx mill-sport, ma nibżawx mill-affarijiet differenti. U ħalli fidej id-destina x'ma tax fejħa jieħdu. Ekku. Grazzi ħafna f'dak l-aħħar kumment minn għatijek nawguralek sena tajba, sena għamim lija suċċessi għal dawk il-li u jkista jkun aktar biex hekk. Min jaf x'attajdilna sena dieħla. Jekk għalajri. Grazzi ħafna. Grazzi.